Ix-xogħol li jagħmel żiemel mill-kavallerija tal-Pulizija huwa ekwivalenti daqs dak li jwettqu 15 il-uffiċjal f'daqqa. Hekk qalilna s-Surġent David Fenech li tkellimna miegħu dwar il-ħidma tat-taqsima tal-kavallerija waqt avvenimenti tal-massa fl-isfond tal-Ground ta' Taqali fejn il-ġimgħa filgħaxija saret il-partita tant mistennija ta' Malta kontra l-Ingilterra. Is-Surġent qalilna li l-ħidma l-avvenimenti bħal dan tkun ilha dejja xhur għaliex żiemel jgħaddi minn taħriġ intensiv biex ikun lest tal-ambjent bħal dan. Apparti minn hekk ikun hemm xogħol ieħor ta' kuljum bħal grooming ta' żwiemel, it-tindif tal-istalel u l-preparazzjoni tal-ikel. Fil-fatt, One News ingħata ċans li anki jżur l-istalel tal-kavallerija qabel il-logħba biex jifhem ix-xogħol li jagħmlu l-uffiċjali f'din it-taqsima biex jassiguraw li żwiemel jinżammu fl-aqwa stat possibbli u jingħataw it-taħriġ kollu meħtieġ bitħejja l-avvenimenti kbar fil-pajjiż. Wara t-tindif ta' żwiemel u tal-istalel, l-uffiċjali nġabru flimkien biex jingħataw spjega ċara u fid-dettall ta' kif se jkun qed jitqassam ix-xogħol matul il-lejl. Minn hemmhekk għal ħabta tal-5, l-uffiċjali bdew jabbu żwiemel fil-karrijiet biex jerħula lejn Taqali. Quddiem ground ippakjat bil-uf ta' partitarji Maltin u Ingliżi, is-Surġent Fenech spjegalna l-importanza li żwiemel li joħorġu f'dawn l-avvenimenti ikunu mħarġa sew. Training biex tipprepara għal-logħba bħal din, fimt, jieħu daqsxejn ta' żmien. Aħna rridu ndaħlu f'moħħna li żiemel aħna nixtruh minn ġo farm. Fimt, ma jkun jaf xejn. Allora biex joqgħodlok standstill għal massa kbira ta' nies jew b'nadar itiru ma' wiċċu. Dak kollu training l-ewwel nibdew bil-ftit u dejjem inżidu ma' żmien. Is-Surġent kompla jispjega li żiemel li du madwar sena jitħarreġ biex ikun lest tal-avveniment bħal dan, b'mod partikolari brondi regolari biex jaqta mill-ambjent tas-stalla u jidra f'ambjenti differenti. L-iskop huwa dejjem biex iż-żwiemel ikunu kapaċi jżommu l-kontroll tal-massa f'avvenimenti kbar. Il-crowd li jista' jmexxi jistgħu jmexxu 15 il-pulizija u nfut, jiena nista' mmexxihom b'żiemel wieħed. Fimt? Ma mainly huwa crowd control. Naraw li kollox l-ordni tibqa' għaddejja kollox sew, fimt? Jekk ħanaraw li għal xi ħaġa, u mbagħad naħdmu formations. Is-Surġent saħaq li l-uffiċjali f'din it-taqsima dejjem jaħdmu flimkien u kull uffiċjali kollu żiemel partikolari biex tinbenna relazzjoni ta' fiduċja bejn iż-żewġ partijiet illi finalment twassal għal ħidma effettiva illi tagħti s-sigurtà meħtieġa fil-pajjiż. Tista' taħdem waħdek affarijiet żgħar. Nagħtu każ wieħed ħareġlek minn ġol queue. Fimt? Allura erġajt mort u erġajt fajtu fil-queue. Hekk all right. Imma meta għandek massa kbira ta' nies li ovvjament li taħseb li ħajqalaw l-inkwiet, aħna naħdmu kollha f'daqqa mbagħad. Aħna naħdmu kollha f'daqqa.